Din il-kumpanija kibret f'temp ta' 3 snin, ibbenefikat ukoll minn skemi ta' fondi tal-Unjoni Ewropea li aħna konna ħabbarna fl-2009 taħt dak li jgħidulu l-ERDF, hija fond tal-Unjoni Ewropea, u benefikaw minn dawk il-fondi biex setaw kabru. Aħna bħala kumpanija ovvjament qed nikkumbattu ma' kumplament tad-dinja. Dinja għaddejja minn żmien xejn sabiħ ekonomikament u aħna però pajjiż tagħna qed jirnexxielu jirbaħ bil-ġlieda. Dan huwa sinjal li pajjiżna huwa kompetittiv, li pajjiżna għandna riżorsi umani tajbin, żgħażagħ gradwati mill-università f'diversi oqsma u f'diversi speċjalizzazzjonijiet huma dawn l-ingredjenti li qed ituna suċċess bħalissa fi żminijiet li huma kompetittivi, però li għandhom ikomplu jagħtuna suċċess għal quddiem. Klijenti barranin għadhom ifittxu lil Malta bħala post fejn jistgħu jinvestu għax iħossu li Malta huwa post li huwa safe. Jiġifieri għandna sistema ta' banek li hija safe, il-banek tagħna ma kellhomx il-problemi kellhom banek barranin, il-leġiżlazzjoni tagħna hija leġiżlazzjoni soda li għandha bażi Ewropea u barra minn hekk għandna wkoll il-fatt li għandna nies li Malta għandha ħafna xtofri.